ليل تعشيت وجوابت لن فكسها كبيرة فارني فتو دهلتهم ويلدت البير بين لي صاحمه دين لهم طيبة ماريا وجسو ديك التربية واجي بسما فوسنا حلا الخبر حلا الجيح اشفي الفقر في دباتيها ريت يتشك وهسيب قلبي الفورة لمسيكني معهم كين جسوهاني Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija li hija tal-aħħar parti ħnejdu hekk taż-żmien tal-miliet u l-ferja ta' wara l-Epifanija tal-Mulej u għalhekk ejjew nieqfu ftit mumenti fiskiet u nitolbu maħfar lill-Mulej għal ħtijietna. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier, Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt, Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fejk, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdir noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-irwieħ ta' ħutna, Nikolina u Klement Bajjada u Karmela u Loretu Rapa. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti urejt permezz ta' kewba t-twelejt tas-Salvatur tagħna, għatina l-grazzja li narawh dejjem aħjar bl-għajnejn ta' ruħna, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżies, minnu dak li jgħeleb lid-dinja, jekk mhux min jemmen li Ġesu u l-Iben ta' Alla. Dan huwa dak li ġib l-ilma u d-demm, Ġesu Kristu, mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma u d-demm. U l-Ispiritu li hu li jixed għax l-Ispiritu u l-verità. Tlieta huma dawk li jiġdu, l-Ispiritu, l-ilma u d-demm. U t-tlieta jaqblu fix-xhieda tagħhom. Jekk aħna nilqgħu x-xhieda tal-bnedmin, ix-xhieda ta' Alla hija aqwa. Din hija xhieda li Alla jagħti dwar ibnu. U min jemmen lill-Iben ta' Alla għandu din ix-xhieda fih innifsu. Iżda min ma jemminx lil Alla ikun igiddeb lil Alla, għax ma jkunx jilqa' x-xhieda li Alla jagħti dwar ibnu. U x-xhieda hija din li Alla tagħna l-ħajja ta' dejjem.
u din il-ħajja tinsab f'ibnu. Min għandu liben għandu l-ħajja, min ma għandux liben ta' Alla ma għandux il-ħajja. Dan ktibtu lilkom li temnu fl-isem ta' liben ta' Alla biex tkunu tafu li jintom għandkom il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Faħħal l-Alla tiegħek Sion u jsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbierek ġewwa fik l-uliedek. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej u jqiegħed fis-sliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qam ħixebbek u jibgħat fuq l-art il-kman tiegħu bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej u jxandar kelmtu lil Ġakob il-liġijiet u d-digrieti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamelek ma jebda poplu li l-ħadd ma għarraf id-digrieti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Inumu għall-Evanġelju. Alleluja, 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 alleluja. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart fost il-poplu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qarim l-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Darba Ġesu kien qiegħed f'belt u jkun hemm raġel marid sewwa bil-lebra. Kif ra lil Ġesu mar u nxteħet wiċċu fl-art qudiemu jitolbu u jgħidlu: Mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: Iva rrid, kun mfejjaq. U minnu fih il-lebra marritlu. Ġesu widbu u qallu: Qis li ma tgħid xejn lil ħadd, iżda mur uri ruħek lill-qassejs u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex hekk tagħtihom xhieda li inti fiqt. Il-fama tiegħu bdiet aktar tixteret u folol kbar ta' nies kienu jmorru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mart tagħhom. Iżda hu kien ifittex x'imkien imwarrab u jinġabar fit-talb. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Kemm idejjaqna meta xi ħadd kif ngħidu bil-Malti jiftaħar b'rixu, jew bniedem li jħobb jiftaħar. Ma nieħdux gost nisimgħu min jiftaħar aħnu x'hekk. Għax jisu jkun irid jola l-fuq u l-inna jarana dubbien kif ngħidu bil-Malti u xek, mhix ħaġa sabiħa meta bniedem jiftaħar. Iżda min-naħa l-oħra jekk inkunu x'imkien u xi ħadd iħossu ma jiflaħx, iħossu ħażin kif ngħidu, u xi ħadd jgħid isma' jien tabib, jew xi ħadd jgħid jien infermier, ma ngħidux qed jiftaħar. Ngħidu dan qed jgħid jien nista' ngħin u x'hekk jien nista' ngħin. Dik hija l-festa tal-Epifanija Ħuti li ċċelebrajna u li hekk qegħdin nagħmlu dal-vjaġġ, il-festi tagħna mhumiex kif nabgħod ngħid festa maqtuwa mill-oħra, huma katina u x'hekk li ħolqa torbot mal-oħra biex tenna nidħlu dejjem aktar fil-fond tal-misteru ta' Alla tagħna u tal-misteru tal-bniedem. U x'hekk għax il-Bibja l-kelma tal-Alla, iċ-ċelebrazzjonijiet tagħna fuq kollox iwieġbu dawn iż-żewġ domandi kbar: min hu Alla u min hu l-bniedem. Eżis Ħuti mela fil-qarri tal-lum jekk kienu tajtu hekk. San Ġwan fl-ewwel qarri bi kliem tant sabiħ: min hu dak li jeleb lid-dinja
jekk mhux min jemmen li Ġesu li bend Alla. U jkompli jitkellem fuq hekk. Tafu x'qed jgħidilna San Ġwan Eżisħuti. San Ġwan qed jgħidilna mela aħna esperjenzajna it-twelid ta' Ġesu. Edna li t-twelid ta' Ġesu għad li ġara f'mument storiku f'post storiku, però ma jistax jintrabat minn postu żmien. Huwa xi ħaġa Alla li qed jitwielet u allura kull żmien u kull post nistgħu ngħidu l-Alla qed jitwielet issa. Il-miliet huwa sagrament, Alla qed jitwielet issa. Alla qed jitwielet għalina issa u qed jitwielet għalina hawnhekk, Eżisħuti. Għaliex dil-festa toħroġ mill-konfini tal-postu taż-żmien biex tħaddan lill-umanità ta' kull postu ta' kull żmien, Eżisħuti. Mela Ġesu twielet. Ngħaddu għal pass ieħor, ħolq oħra fil-katina. Ġesu jurina min hu. Dik l-Epifanija. Mod speċjali dawk it-tliet ġerrajiet kbar, il-miġja tal-Maġi, il-festa tal-ħadd li ġej il-Magħmudija tal-Mulej u l-Vanġelu naqraw imbagħad il-ħadd ta' wara, it-tieni ħadd ta' żmien ta' matul is-sena li huwa t-tix ta' Kana. Infatti fit-tieni misteru tad-dawl aħna ngħidu meta Ġesu wera min hu fit-tieġ ta' Kana. Ġesu qed jgħidilna jiena li bend Alla. Jiena ġejt biex insalva d-dinja. U allura San Ġwan x'qed jagħmel fil-qari tal-lum? Il-qari tal-lum mhux San Ġwan biss, anke l-Vanġelu. Qed jistednilna nagħmlu l-pass li jmiss lien issa. Alla għamel il-pass tiegħu, pass kbir li resaq lejna sar bniedem bħalna f'Ġesu, Ġesu jurina min hu, issa jistieden lilna li nemmnu fih. Infatti jkompli dan hu dak li ġib l-ilma u d-demm Ġesu Kristu, mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma u d-demm, l-ilma tal-Magħmudija u d-demm li ċarċar għalina fuq is-salib. Mingħajr id-demm ta' Ġesu fuq is-salib, l-ilma tal-Magħmudija ma kienu jkun ifisser xejn, kienet tkun bħal Magħmudija ta' Ġwanni, xi ħaġa purament umana li ma tistax tiggarantixxi l-maħfra ta' dnub u x'hekk. U jkompli. U l-Ispiritu li jixed għax l-Ispiritu u l-verità. U x'hekk l-Ispiritu Santu li aħna nirċievu fil-Magħmudija. Mena il-Magħmudija għandna ir-rejt tal-ħasejl bl-ilma mqaddes minn Ġesu u l-Ispiritu Santu li imbagħad jammar fina biex hekk Ġesu ikun fina u aħna nsiru dejjem aktar nixbħu lil Ġesu. U fil-Vanġelu tal-lum u x'hekk smajna dal-Vanġelu tant sabiħ Ġesu jfejjaq il-lebrus u jgħidlu mulej jekk trid tista' tfejjaqni kemm hi sabiħa. X'fidi f'Ġesu, tafu x'qed jgħidlu lil Ġesu hu? Qed jgħidlu dak li naf li d-dinja kollha ma tistax tagħtihuli, inti tista'. X'għadd fidi dak Eżisħuti. Ħadd ma seta' jfejjaq għall-lebra u x'hekk. Però mbagħad Ġesu jfejqu u x'hekk. Ġesu jgħidlu iva rejt kun imnaddaf kemm sabiħa. Ġesu mettidu fuqu. Mhix xajta ta' meta d-dinja kollha lil dan kienet tgħidlu aħrab minn nies murejx fl-imwarrab, ktara l xi ħadd fil-bott it-tajjat imniġġes ħadd ma seta' jersaq leħ u jersaq lejn Ġesu u Ġesu jmissu u jgħidlu iva rejt kun imnaddaf. Il-ġmiel ta' dan il-mument fl-istorja tal-bniedem naħseb li u xi ħaġa inkredibbli u x'hekk. Meta dal-bniedem miskien li qed ibati l-batija li aħna ma nistgħux nimmaġinaw, batija fiżika minħabba l-mart, iżolazzjoni għax in-nies ikaċċuh minnhom, jaħsbu li huwa ikkundannat, misħut minn Alla, mhix xajta. U Ġesu jaqleb l-istorja ta' taħt fuq. Jagħmlu l-privileġġjat għax daqsu forsi ħadd u x'hekk ma jesperjenza l-qawwa tal-Alla u x'hekk dik il-qawwa tal-Alla li mbagħad huwa esperjenza b'mod fiżiku u aħna nesperjenzaw b'mod spiritwali fis-sagramenti. Allura nerġa' mural l-ewwel qari x'ngħidilna tlieta huma dawk li jixdu, x'jixdu? Jixdu għal Ġesu. Li Ġesu Alla. Jixdu li Alla jħobbna tant li tagħna lill-Ibnu. L-Ispiritu Santu l-ilma, il-Magħmudija u s-sagramenti u d-demm li Ġesu jċarċar demmu fuq is-salib. Mela dawn it-tlieta jagħtuna xhieda li Alla sar bniedem għalina, li Alla tant iħobbna li sar wieħed minna, li Alla ġie biex isalvana u se jonqos il-pass tagħna li nemmnu fih, li npoġġuh bħala ċ-ċentru tal-ħajja tagħna, li npoġġuh fl-ewwel post ta' ħajjitna. U għalhekk nieqaf mistoqsija llum. Ejjew illum nistaqsu ftit lilna nfusna. Ġesu x'post għandu f'ħajti? Ġesu qiegħed fl-ewwel post jew le? Jew fl-ewwel post hemm xi ħaġa oħra jew xi ħadd ieħor jew miljien. Għax jekk Ġesu mhux fl-ewwel post, mela Ġesu mhux Alla tiegħi u Ġesu ma jixraqlu ebda post ieħor, għax Ġesu Alla magħmul bniedem.
Allura ejjew eżis ħut nitolbuh bil-qalb il-Mulej illum jagħtina l-grazzja, grazzja mill-qalb u xekk li l-Ġesu jitwieled f'ħajti, ikun fl-ewwel post f'ħajti. Ġesu ikun iċ-ċentru ta' meta naħseb u niddeċiedi, Ġesu jkun iċ-ċentru tal-qalb tiegħi, Ġesu jkun fiċ-ċentru ta' dak kollu li nagħmel. Ħajti mibnija fuq il-blata li huwa hu. Jogħġobkom inqumu bil-wieqfa. Ħuti Jeżies il-Mulej Ġesu der fid-dinja biex ifejjaq lill-bniedem marit u dajjef fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbuh ifejjaq lilna mill-ġrieħi ta' dnubietna fil-waqt li ngħidu Mulej ħniena fl-imkien. Biex il-Knisja tidher bħala strument ta' salvazzjoni u fejqan għal kull bniedem li jfittex il-verità li ġabilna Kristu. Nitolbu Mulej ħniena biex il-paċi u l-imħabba li xxandru fit-twelid ta' Kristu jgħinu lill-bnedmejn biex jirbħu l-gburija, egoizmu, firda, ġlied u gwerer. Nitolbu Mulej ħniena biex il-lebrużej u dawk kollha li huma morda u ma għandhomx mezzi biex ifiqu isibu appoġġ dejjem akbar mill-komunità internazzjonali u mill-ħidma volontarji ta' bnedmejn ta' rida tajba u minn kulħadd. Nitolbu Mulej ħniena biex aħna nikbru fil-fidi f'Ġesu Kristu u ngħixuha bil-qawwa tal-Ispirtu li jqaddisna fis-sagramenti. Nitolbu Mulej ħniena. Il-mod kif niltaqgħu ma' Ġesu llum eżis ħuti huwa fil-Knisja ta' minkejja d-difetti u l-fraġilità umana tagħha, imma huwa fil-Knisja li Ġesu għadu jaħdem. Huwa l-Knisja il-ġisem mistiku tiegħu, il-ġisem li bih huwa jilħaq il-bnedmin kollha ta' kull post u żmien. Għalhekk eżis ħuti fiċ-ċentru tal-Knisja jeħtieġ u għandu jkun hemm u għandna dejjem naraw lil Ġesu u lil Ġesu biss. Dejjew għalhekk eżis ħuti fil-waqt li minn qalbi ma rridx ninsa lill-eżis ħutna, anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, intkom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, intkom eżis ħutna l-emigranti, dawk li tolbuna nitolbu għalikom, u eżis ħutna li tħossukom għaddejjin minn xi mument mudlam tal-ħajja, taqtawx qalbkom, ftakru li tiħta qalb qatt ma jiġi minn Alla huwa dejjem tentazzjoni rridu naħarbuha. Eżis ħuti, intkom li forsi għaddejjin minn xi mart mentali, minn xi depressjoni, hekk, ersqu lejn il-Mulej, fittxu l-għajnuna, ejjew nkunu aħna l-koll li nissapportjaw u ngħinu lil ħutna kollha, però mod speċjali minn ikun għaddejjin minn xi mument mudlam tal-ħajja hija l-imħabba u xekk il-mediċina li Alla jinqeda bija biex ifejjaq ħafna. Eżis ħuti, kif Ġesu kien ifejjaq, Ġesu għadu jfejjaq illum ta' permezz tagħna. U l-imħabba hija l-aqwa mediċina. Eżis ħuti. Ejjew għalhekk nieqfu ftit mumenti fi skiet, nkomplu nitolbu għal paċi fid-dinja, nitolbu għax-xita, Mulej tabbandunanix. Urina l-imħabba tiegħek kom tagħna tas-sema. Int żgur li tista' taqleħħielna din it-talba li aħna nafdawha f'idejk. Hekk fi skiet lill-Mulej nofrulu t-talba tagħna. Mulej Alla tagħna, kattar fina l-fidi fejk biex nitfejqu mill-mart spiritwali tagħna u nissaffew bid-demm ta' Ibnek Ġesu Kristu li fdiena. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan li minn bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna, umli u niedma quddiemek
u għamli kun joġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek naddafni mulejn żuniti u dnub tiegħi neħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħniena tiegħek mulej, ilqa l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-misteri qaddisa tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq, nerfewhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax inti dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjaqtna bis-sebħ ġdejt tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Nikolina u Klement Bajjada u Karmela u Loretu Rapa. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu
ابنك بكريستو مع كريستو وفي كريستو jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Mela l-Evanġelista San Ġwan illum fl-ewwel qarix għalinna jekk trid tiltaqa' ma' Ġesu, hemm tliet affarijiet ridu jkunu flimkien. L-Ispiritu, l-ilma u d-demm. Is-sagrifiċċju ta' Ġesu fuq is-salib, il-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu u x'hekk. Li jaslu għandna permezz tal-Ispiritu Santu bil-qawwa tas-sagramenti. U x'hekk. Huwa l-Ispiritu Santu li jibdel il-ħobs u l-imbejt fil-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Huwa l-Ispiritu Santu li fil-ma'mudija u x'hekk. Permezz tal-ħasil tal-ilma u x'hekk. Inaddaf lir-ruħ tagħna u jagħmilha ħaġa waħda ma' Ġesu. U x'hekk. Eżis ħut. Allura ejjew fil-waqt li ngħidu t-talba tal-missierna inġeddu l-fidi tagħna f'dan Alla li huwa mħabba li tant iħobbna li bagħtilna lill-ibnu. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħek. Iżda kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja dejjem. Demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Gloria lil Cristo f'kull ħin. Ejjew eżisħu tinselmu l-misteru tal-Alla mamu l-bniedem għalina billi ngħidu liben tal-Alla sar bniedem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. U Alla, inti tqarribna lejk bis-sem li tagħtina fis-sagrament tiegħek. Kabbar fil-qlubna il-frott tal-qawwa tiegħu biex waqt nirċievu dan id-dom minn għandek bih stess nitħejjew tajjeb għalih bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Ħanejdu tlet Avemarijiet f'ġieħ it-tlet ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar, eżisħu tinofruhom biex dan iż-żmien sabiħ li ċċelebrajna issa nfittxu li ngħixuh u nagħtu xhieda ta' Ġesu billi nuru fidi ġenwina f'Ġesu billi npoġġuh l-ewwel post fil-ħajja tagħna kif tgħallimna Marija. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Aħna